Għal ġenerazzjoni sħiħa ta' residenti Marsin, l-eluq tal-Power Station tal-Marsa tfisser biss wegħda li ma twettqitx. Iżda llum ir-realtà hi differenti għax il-Power Station tal-Marsa se tiżarma b'mod imminenti. Anke jekk għal xi wħud l-eluq tagħha ġej tard wisq għax forsi diġà mardu, tal-inqas qed jittamaw li jkunu iliedhom li jgawdu minn kwalità ta' ħajja aħjar. Batejna biha batejna. Issa kalla jrid xi darba ngawdu naqra. Ak mhux aħna għall-menu ta' warajna sew. Importanti ħafna mela. Għax namordu wkoll biha. Għalija tfisser ħafna għax daqsa ġasin ilu mrat bil-kanser, polioġin il-ħin kollu. Importanti ħafna ġifieri. Anka għatfall għal kollox. Saħħa li, no. Għax jina fitħaħen jina għandi 60 sena, dejjem bid-duħan nieżel u nigrifhom fuq l-altaw, fuq il-bjut kollhom kien. Diżastru. Il-Power Station tal-Marsa ilha topera mill-1953 u hija kkunsidrata bħala sors prinċipali ta' tniġġis f'pajjiżna. Fisser indaf għalija. Hawnhekk, għax hawnhekk mimlijim kollox tħaħen l-sejpaw. Kieku sew, għaxara, kollox imdennis għandna. Importanti ħafna ġifieri. Mhux jekk huwa s-saħħa wkoll. Nuqqas ta' tniġġis għax hawnhekk kienna ħafna b'dil-problema. Jiena noqgħod taħta u mimlija nigrifun jiena. Jekk tiknes jew taħsel ma tistax timxi ħafja ġewwa għax tkun mimlija nigrifun. Aħjar jaru. Aħjar min janna foga u saħħanna l-foga tal-karozzi għandhom bżonn natfuħ tindifa sew hemm isfel għax hemm ħemieġ. Huwa mifhum li t-turbini tal-istess impjant għandhom madwar 51 sena, filwaqt li l-boilers ivarjaw bejn 27 u 47 sena antiki. Ir-residenti Marsin ma naqsux milli juru x-xewqa li l-Power Station tingħalaq malajr. Duħan, kollox xmini jew bil-mikrofon. U dana, nixtieq illum tingħalaq illum qabelada jien. Li jagħlaq għallejla qabelada. Kien f'Awwissu ta' din is-sena li l-Ena Malta ppreżentat applikazzjoni lill-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar biex iżżarma u twaqqa l-impjant tal-Marsa.